Id-direttur tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu fl-Ingilterra, Alex Incorvaia, jgħid li x-xahar li għadda it-turisti f'Malta naqsu minħabba l-inkwiet politiku fil-Mediterran. Fuq sit tal-Internet popolari mat-turisti Ingliżi, Alex Incorvaia qal li minkejja fl-2010 ġew aktar turisti f'Malta mis-sena 2009 fi frar naqsu l-bookings mill-Ingilterra lejn Malta. Id-direttur tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu fl-Ingilterra jsostni li l-kwistjonijiet politiċi fir-reġjun kienu l-kawża prinċipali ta' tnaqqis. Fl-istess waqt imma pajjiżi viċin ta' Malta bħat Turkija, Spanja u l-Italja irreġistraw żieda ta' turisti fix-xahrej li għaddew. L-aktar minn turisti li kienu biħsiebhom imorru t-Tunezija u l-Eġittu, imma ma marrux hemm minħabba l-inkwiet li ddomina f'dawn il-pajjiżi. Ħas-sajf li ġej it-Turkija qed tistma' li l-bookings jiżdiedu b'50%, filwaqt li l-Aġenzija tat-Turiżmu fi Spanja tikkalkula li minn nqala l-inkwiet politiku fir-reġjun madwar 650,000 turist Ġermaniż u Ingliż għattaw il-vakanzi tagħhom fi Spanja flok fl-Eġittu u t-Tunezija.